Fl-aħħar stħarriġ li sar mill-Awtorità tax-Xandir li sar matul Marzu li għadda, l-aħbarijiet ta' One laħqu udjenza massima ta' iktar minn 75,000 telespettatur, żieda ta' aktar minn 9,400 telespettatur meta mqabbel mal-istħarriġ li sar f'Ottubru li għadda. L-istħarriġ wera wkoll li l-istazzjonijiet One żammew posthom fost l-iktar segwiti b'udjenzi b'saħħithom li laħqu l-eluf u jaqbżu bil-kbir dawk ta' Net News. Fi ġranet minnhom l-udjenzi jkunu ferm iktar mid-doppju. L-udjenza medja ta' One News bejn it-tnejn u l-ħadd kienet ta' 57,232 telespettatur, fil-waqt li dik ta' Net News kienet ta' 22,394. Waqt li fil-jum ta' tnejn One News kellu udjenza massima ta' 75,464, dik ta' Net News kienet ta' 30,546. Din ix-xejra tkompli matul is-seba' tiem tal-ġimgħa, fost oħrajn bid-differenza tispikka wkoll fil-jiem ta' tlieta, il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt. Kif mistenni, il-programm Pjazza ppreżentat minn Karl Stanjo Navarra baqa l-aktar popolari mill-istazzjonijiet kollha lokali fil-ħin tiegħu b'udjenza medja ta' 22,000. Il-programm Aġenda, One Breakfast u Paper Scan komplew isaħħu wkoll l-udjenzi tagħhom. Dan fil-waqt li l-iktar drama popolari fuq One kienet Division 7 b'udjenza li taqbeż 63,000 telespettatur. Fil-faxxa ta' nofsinhar, il-programm Kalamita kompla jkun segwit minn eluf ta' Maltin. L-istħarriġ wara wkoll li One Radio żamm postu bħala l-aktar stazzjon tar-radju segwit b'24.9%, segwit minn Bay Radio b'udjenza medja ta' 13.4%. Sibt il-punt ma' Manuel Mikallef baqa l-aktar programm radjufoniku segwit b'aktar minn 24,000 semmieħ is-sibt filgħodu. Temi, programm ieħor ta' ġrajiet kurrenti fuq ir-radju, saħħaħ il-faxxa tal-ħin tan-nofsija ta' nofsinhar fejn il-massimu ta' semmija intlaħaq kull nhar ta' ġimgħa. Net FM kellu udjenza medja ta' 7% u ġie fis-seba' post wara Calypso Radio, Radio Malta, Vibe FM u Radio Marija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.